Il-Prim-Ministru Robert Abela inaugura investiment ta' 2 miljonu mit euro tal-Grupp Bonnici Brothers f'makkinarju tal-kostruzzjoni ġdid. Makkinarju li appart li seri kompli l impjegi seri wassalu kol għal-abza fil kwalità tal-materja prima f'pajzna. Dan l-investiment li parti minnu huwa finanzjat minn skema tal-Mult Enterprise Fondi Ewropej jagħmel parti minn proġett ta' investiment akbar ta' 10 miljon euro. Waqt l-inaugurazzjoni ta' dan l-investiment fil-limiti ta' s il-Prim Ministru Abela għalli minn kja l-sfida bla preċedent li kellu u l-pajis fl-axarxur, il-gvern ba' xorta wahda kommess li kun ta' spalla għan negozzi maltin u għawċin. Nemben bi u għandi fiduċja sħiħa fil-investituri maltin bħalkom. mil kbir sa' li tu l-snin xtaftu kol opportunita li ġit għoddimkom ma' bżajtux mill isfidi u xloqtu eluf ta' impiegi ġodda għal ħaddima f'pajjiżna. Il-Prim-Ministru fakkar ukoll fil-ħidma sfiqa tal-Gvern sabiex fl-aħħar xhur ġew salvat l-impjiegi u jistimula l-ekonomija. Hidma li ser tiġi riflessa fil budget li jmiss. Hekk se nkomplu nagħmlu fil-ġimgħat li ġejjin meta se nkunu qegħdin nippreżentaw il-baġit li żgur mhux se jkun budget ta' austerità iżda budget ta' kuraġġ għas senad diħla li fih se nkunu qegħdin fit-tul il-pjan tagħna fit-tul li jinkludi aktar ajnuna lin-negozji u l-l-familiet tagħna. Id-direttur Baneġerjali ta' Grupp Group Sur Gilbert Bonnici għal dan l-investimenti komplimenta l-istrateġija biex ikomplu jwessaw l firxa ta' servizzi li joffru fis-suq lokali. U għazet u koll li faħħar li l-Molt Enterprise. Faħħar l-Molt Enterprise għall effiċjenza ta' ħafit ħaddin tal-iskemi li għalina kienu koċrali biex inkomplu n-investu f'makinarju ġdijt. Minnaħat il l- il-Ministru jenborġ għalli dan l-investiment u għawijħet li jukurraġiċi din l-industrija sabiex tkompli t-izviluppa u t-investi f-makkinarju li huwa aktar modern u li l-impat fuq l-ambjent. U għasostna li dan l-investiment għandu jiservi bħala xprum sabiex tkompli t-tjieb il-kualita tal-materja prima f-pajizna.